Il-fjorista Malti David Grech kien wieħed mit-tim ta' 6 fjoristi li żejnu l-Vatikan għal-ġimgħa mqazza u Lejt il-Kbir, l-akbar festa fil-kalendarju tal-Knisja Kattolika. F'intervista ma' dan l-istazzjon David Grech spjegalna kif ġietu din l-opportunità unika. Jiena kont qiegħed it-Turkija fuq Humanitarian Aid u għandi ħabib tiegħi li huwa il-fjorista tal-Vatikan u dabbat li messaġġ għalli qiegħed it-Turkija għalli u għatlu iva u konna għedin nitkellmu x'konna għedin namlu bħala xogħol hemmhekk. U mbagħad jisu biċċajt għalli imissek tiġi tgħinni għall-Easter nagħmel il-fjuri. Għalli għaxara qed nippjanaw bħalissa u kien qed jitkellem ma' xi ħadd u sort of ishom qablu biex jistednuni. U jien mill-ewwel ħtaftu fil-kelma qedlu niġi. Għalli x-xogħol tiegħek joġobni, għalli viċin ta' kif naħdmu aħna, għalli u tkun esperjenza sabiħa li. Biċċajt dejna l-proċeduri biex bat l-informazzjoni tiegħi u stajt niġi magħżul uffiċjalment. David Grech saħaq li l-proċess ta' tqejjid ta' arranġamenti ta' fjuri huwa sensittiv ħafna u jinkludi twassil tal-fjuri u l-preparamenti tagħhom kif ukoll it-tħawwil li jista' jieħu sija twal ħafna. Dan hemm proċess kbir l-ewwel tittara xi stil ħatuża. Imbagħad il-kuluri u li jmorru mal-festa innifisha. Aħna is-soltu kif taqbad tajt imdorrin bl-abjad u l-isfar għal-lejt mal-kuluri li intażlu kienu kuluri tar-rebbija. Roza, viola ċar, krim, ċilesti, jekk tinnutaw daw kienu il-kuluri li ntużaw. Imbarra il-Madonna li dik dejjem bi fjuri bojot. U imbagħad jiġu ordnat il-fjuri u jkun hemm ammont minnhom li jingħataw bħala donazzjoni minn growers magħrufin fl-Ewropa. Mbagħad jibda l-proċess li tibda tlesti l-oasis li mhix ċajta da metri wara metri wara metri. Nikkalkula li kien hemm bej 40 u 50 metru ta' arranġamenti. Grech stqar li x-xogħol sar f'maħżen kbir qrib il-Bażilika ta' San Pietru u rigward il-fjuri nfushom huwa spjegalna kif intużaw il-ġiżi li huma sinonimi mal-ġimgħa mqazza, il-qronfol u għardiet żgħar magħrufin bħala baby roses. Meta tkellem ma' Net News, David Grech spjega li l-għażla ta' dawn il-fjuri kienet torbot mal-varjetà tagħhom u l-kapaċità li jifilħu għal bidliet drastiċi fl-elementi tat-temp. Ankun onest din hija ħolma għalija erbatijiem għaddew jisni faqqajt subajja u għaddew. Però kienu erbatijiem twal ħafna għax konna nibdew ma' 6 ta' filgħodu u konna nibqgħu għaddejjin sal-5 ta' flaxija, kważi 12 siegħa. Kull ma konna nifqu 3/4 biex niklu. U l-inkwetajt biex armajna għax infetħu bibin is-sema, da kellna 20 ġardinar jgħinuna nġorru dawk l-arranġamenti kbar u challenging ħafna għax il-kolonni per eżempju tal-Vatikan trid scaffolding biex poġġi l-fjuri minn parti biss tlaħħaqhom bidej. Dwar din l-esperjenza fil-Vatikan, David Grech qal li ħassu gbur immens bil-parteċipazzjoni tiegħu u jinsab soddisfatt li rrappreżenta lil Malta fl-isfera globali. Kien challenging, jiġifieri ma kienx xi ħaġa faċli u bl-istess ħin tħoss tensjoni fuqek li inti ġejt f'dak din il-biċċa tax-xogħol u mhux biss trid toħroġ ta' nies inti personali, jiena bdejt inġorri l-bandiera ta' Malta kulħadd. Allura hekk toħroġ ta' nies, trixt il-pajjiż hekk ta' nies. U Malta għandha nejm tajjeb ġol Vatikan u ħassejt li kelli nkompli. Desiree Grech, Net News.